Il-Kummissjoni Ewropea ħabbret pakkett ta' għajnuna ta' 200 miljun euro għal dawk l-Ukreni li spiċċaw mingħajr dar. Dan tħabbar mill-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen waqt konferenza li saret il-ħamis fil-kapitali Pollakka Varsavja. Din il-konferenza ġiet organizzata mill-Gvern Pollak u minn dak Svediż. Il-President tal-Kummissjoni Ewropea qalet li l-Ewropa hija maquda mal-Ukreni fil-ġlieda għal ħelsien tagħhom. Irrimarkat li l-gwerra issa ilha 10 ġimgħa għaddejja u li f'dan il-perjodu l-Unjoni Ewropea kienet ta' appoġġ għall-Ukrajna. Fl-Ukrajna hemm qrib 8 miljun persuna li żewġ terzi minnhom huma tfal li telqu minn djarhom minħabba l-gwerra. Barra minn hekk iżjed minn 5 miljun persuna telqu mill-Ukrajna lejn il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Intant stħarriġ tal-Eurobarometru wera kif il-maġġoranza tal-popli Ewropej jaħsbu li minn mindu bdiet il-gwerra l-Unjoni Ewropea uriet solidarjetà u kienet maquda. Dan l-istħarriġ sar ix-xahar li għadda u fih ħaddu sehem iżjed minn 26,000 persuna mill-Unjoni Ewropea. F'dan l-istħarriġ ħareġ kif 9 minn kull 10 huma favur l-appoġġ umanitarju li qed tagħti l-Unjoni Ewropea lill-Ukrajna. Kważi 80% tal-Ewropej huma favur is-sanzjonijiet li qed tagħmel l-Unjoni Ewropea kontra l-oligarki Russi. Minn dan l-istħarriġ ħareġ ukoll kif żewġ terzi tal-Ewropej huma favur li l-Unjoni Ewropea tiffinanzja t-tagħmir militari lejn l-Ukrajna.